Il-kumpaniji tad-deputat David Take li ġi żvelat li b'kollox għandhom qrib il-1,000,000 euro xjagħtu f'pagamenti tal-VAT li jmorru lura snin ma jikkwalifikawx għall-iskema tal-gvern li tiddiferixxi l-ħlasijiet tal-VAT minħabba sitwazzjoni tal-COVID-19. Żvela dan il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo fil-Parlament hekk kif tenna li fil-waqt li din l-iskema kienet tajnuna għal ħafna nies u negozjanti xorta mhux ta' min jabbuża minnha. Fil-fatt tal-kontrarju ta' dak li qal David Take, il-Ministru Bartolo spjega kif mhux minnu li l-kumpaniji tad-deputat għandhom il-ħlasijiet pendenti minħabba l-iskema tal-COVID-19. L-ebda kumpanija minn daw ma tista' tieħu l-għajnuna sta' dawn l-iskemi. Ġifri sal-lum dawn iż-żewġ kumpaniji ma jistgħux jibbenefikaw mill-COVID Tax Deferral Scheme. So ħanejt għaliex. Għaliex hawnhekk fil-guidelines li wieħed isib ta' din l-iskema jara kif fil-verità kumpaniji illi għandhom iħallsu VAT taxxa jew inkella bolla illi ġiet qabel il-COVID-19 ma jistgħux jibbenefikaw minn dawn l-iskemi. Bartolo kompla jispjega għaliex il-kumpaniji ta' Take ma jikkwalifikawx għal din l-iskema. Hawnhekk qed naraw, Sur President, illi għandna kumpanija minnhom illi għandha mal-175,000 euro VAT xtati minn qabel il-COVID-19. U kumpanija oħra addirittura għandha 10 snin accounts blura, ma allura dan ifisser illi għandek pagamenti tat-taxxa ta' 10 snin li qegħdin blura wkoll. Brabta ma' dan it-tlieta filgħaxija fil-Parlament, David Take ressaq mozzjoni dwar ksur ta' privileġġ.